Il-kap tal-Oppożizzjoni Bernard Grech qal li d-diskors tal-Prim Ministru għal akbar prova tal-fejn m'għandux iddaħħal il-liġi iddeskrivih bħala attakk fuq in-nies li ma jbaxxux rashom quddiem il-Prim Ministru. Dr. Grech qal li l-Gvern qed iressaq din il-liġi għax għandu l-faħam miblul u esprima fiduċja fil-ġudikatura. Akkuża li l-Gvern li jrid iċaħħad id-drittijiet taċ-ċittadin għax irid jagħmilha kważi impossibbli li jitlob inkjesta maġisterjali. Akkuża li l-Gvern li flok żied id-drittijiet lill-maġistrati jrid inaqsilhom mis-saħħa u mill-poter biex jagħtihom lill-Kummissarju tal-Pulizija li akkużah li jaħdem fuq istruzzjonijiet tal-Prim Ministru. Qal li l-Kummissarju ammetta li huma għamel ebda investigazzjoni indipendenti minn dak li ddeċidiet il-Maġistrat fuq il-kuntratt mal-VGH. Dan ifisser, kompla jgħid Dr. Grech, li l-Kummissarju irrikonoxxa l-fiduċja fil-ġudikatura biex tinvestiga. Għaliex il-priorità tiegħu hija illi ir-riżorsi kollha u l-attenzjoni kollha tiegħu ta' dan il-Gvern jużhom biex jagħmel liġi biex floktejn liċ-ċittadin ittelfu. Floktejn liċ-ċittadin tarqu. Biex flok iċ-ċittadin isir jaf il-verità, dik il-verità u jibqa' jaħbiha. Temmi wieħed mill-ġdid li l-Gvern Nazzjonalista jerġa' jagħti lura dak li akkuża lill gvern li qed jieħu b'din il-liġi li bosta msieħba soċjali waqdiet qal li mhumiex jaqblu magħha.